Il-ġrieħi f'ras it-tfajla identifikati fl-awtopsja kienu diversi. Ksur assoċjat ma' waqa' minoli. Skont dak li ħareġ mill-awtopsja allura jkompli jistabilixxi il-fatt li t-tfajla waqgħet għal isfel mill-livell ta' triq li ninsabu fiha għal ġo dan il-wiet magħruf bħala l-wiet ta' Villa Rosa fejn it-tfajla instabet mejta. Jibqa' l-fatt li għad tiġi stabbilit x'wassal biex it-tfajla waqgħet minn dan l-għoli. Għalkemm kollox għadu jindika li l-każ kien wieħed aċċidentali sa issa l-investigaturi huma jeskludu xejn. Testijiet tossikoloġiċi u l-eżamijiet ta' DNA li t-tnejn mistennija aktar tard għandhom jistabilixxu b'ċertezza ir-raġuni li waslet biex it-tfajla taqa' minn dak l-għoli. It-tfajla li għamlet ġimgħa nieqsa nstabet wiċċha l-isfel bil-ħwejjeġ li ġiet irrappurtata nieqsa bihom, libsa ħamra bl-abjad. Ħeddejja nstabet ukoll żarbuna u oħra nstabet il fuq qalb il-ħaxix, l-istess żarbun li kienet libsa meta għebet. Ħedejn il-katavru nstab handbag żgħir iswed, l-istess wieħed li kellha tfajla meta l-aħħar darba li deret ħajja u li fih kien hemm dokumenti personali ta' tfajla. L-istat qawwi ta' dekompożizzjoni li nstab fih il-katavru ta' tfajla jindika li aktar ġdiem mietet dakinhar stess li jebet jew ftit sigħat wara. L-aħħar darba li Polina Raman deret ħajja kien nhar it-3 17 ta' Lulju f'Paċeville f'xi ħin bejn l-4 u l-5 ta' filgħodu.